Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol qal li l-proposti li qed iressaq fl-abbozz ta' liġi dwar it-tibdil fl-Università iżidu u mhux inaqsu l-awtonomija tal-Università ta' Malta. Il-Ministeru qal dan fittra mibgħuta lil Net News anke jekk l-istess abbozz ta' liġi daħħal kunċett ġdid li jbiddel il-mod kif tintażel il-persuna li tmexxi l-Kunsill tal-Università, l-organu li jgverna l-Università. Dan hekk kif bl-abbozz imressaq mill-Gvern, iċ-Chairperson tal-Kunsill se jibda jiġi magħżul direttament mill-Prim Ministru. Il-Kunsill tal-Università jieħu fost l-aktar deċiżjonijiet importanti għall-Università. Imma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol qal fl-ittra tiegħu lil Net News li l-proposti li qed iressaq il-Gvern jiftħu l-bibien tad-demokrazija u t-trasparenza fl-Università u jnaqsu l-influwenza tal-Gvern ikun min ikun minn din l-istituzzjoni. Il-Ministeru qal ukoll li l-Gvern se jkun qed inaqqas mill-possibilità ta' maġġoranza ta' voti għal terz biss. Fil-Kunsill, fis-Senatu fuq oqsma oħra, iż-żieda fil-poteri qed jingħataw lill-Università u speċjalment lill-istudenti illi fl-aħħar se jkunu jistgħu jsaħħu l-vuċi tagħhom f'din l-istituzzjoni, temm jgħid il-Ministeru. Nhar l-erba' l-abbozz ġie ppubblikat ftit qabel il-ġurnalisti ġew indirizzati bi press briefing fil-Ministeru tal-Edukazzjoni. Fost it-tibdil li qed jipproponi l-Gvern b'dan l-abbozz hemm il-bidla li l-Kunsill tal-Università ma jibqax jitmexxa bl-istess mod kif jitmexxa llum u dan billi l-persuna li tmexxi dan il-Kunsill tibda tkun magħżula direttament mill-Prim Ministru. Dan ifisser ukoll li l-Kunsill ma jibqax jitmexxa mill-Pro Kanċillier illi llum dan jintażel mill-Kanċillier tal-Università. Flimkien mas-Senat il-Kunsill tal-Università huwa wieħed minn żewġ strutturi importanti fit-tmexxija tal-Università ta' Malta. Fil-waqt li s-Senat jieħu ħsieb l-affarijiet akademiċi, il-Kunsill jieħu ħsieb il-kumplament tal-affarijiet, partikolarment it-tmexxija u l-gvernar tal-Università. Tul il-press briefing li sar l-erba, l-uffiċjali tal-Gvern insistew li t-tibdil kollu se jnaqqas l-involviment tal-Gvern. Iżda ma ngħatat l-ebda risposta meta Net News staqsa jekk kinux esplorati possibiltajiet oħra flok dik li ċ-Chairperson tal-Kunsill ikun magħżul u appuntat direttament mill-Prim Ministru.